Policy framework għas-sit fejn hemm il-lukanda tal-Palazz ta' Selmuni fil-Mellieħa saret mill-MEPA speċifikament għal dan is-sit. Tfittex li tiżgura li dan is-sit turistiku prim ma jaqax fi stat gravi għad-detriment tal-kuntest storiku kulturali importanti tiegħu. Il-policy ġdida tistabilixxi numru ta' kriterji importanti għal żvilupp mill-ġdid ta' dan is-sit li jkopri spazju ta' kważi 3 ettari. Dawn jinkludu li s-sit jibqa' għall-użu turistiku, ikun ippjanat u żviluppat b'mod komprensiv u li d-densità ta' żvilupp tkun illimitata l-ispazji u l-volumi stabiliti. Il-policy tikkonsidra favorevolment ir-riabilitazzjoni tal-binja eżistenti tal-lukanda jew l-iżvilupp mill-ġdid tagħha. Dan sakemm it-tqassim b'mod ġenerali iżomm il-pożizzjoni u l-orjentazzjoni tal-binja tal-lukanda eżistenti. Ir-rilokazzjoni tal-binji ta' barra jista' jkun ikkunsidrat sakemm dan ma jkunx denju ta' protezzjoni u ma jaffettwax negattivament lill-palazz. Naħa addizzjonali ġdida ser tkun ikkunsidrata biss jekk tkun mibnija fl-ispazju indikat f'din il-policy. Il-policy tippermetti disinn mill-ġdid komplut ta' tqassim eżistenti f'ċirkostanzi eċċezzjonali fejn il-prodott finali jkun ta' kwalità tant għolja li jimmerita konsiderazzjoni. Kwalunkwe żvilupp propost m'għandu qatt jeċċedi l-għoli totali tal-binja prinċipali tal-lukanda. Il-policy tinkoraġġixxi elementi arkitettoniċi kreattivi, materjal u skemi ta' kuluri differenti. Barra minn hekk tobbliga kwalunkwe investitur potenzjali biex jirrestawra u jirriabilita il-palazz u li jagħmel kontribuzzjoni ta' darba permezz ta' somma flus bilan li jsebbaħ l-aċċess pubbliku kif ukoll it-tgawdija tal-kampanja. Il-policy tinsab online fuq is-sit elettroniku tal-MEPA u issa jmiss fażi ta' konsultazzjoni pubblika ta' 6 ġimgħat.